Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu Tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello tfal, kif intom? Kont qed nott kemm irid nagħmel passi biex nasal ħdejn iż-żurżieqa. 1, 2, 3. Kerfixt. Hawn tafu fejn ninsab? Ninsab ġnien tar-raħal ta' Zizi. U ta' warajja huma l-bandli. Kemm hawn sabiħux. Hawn żurżieqa waħda. Imma mbagħad hawn żewġ bandli fejn nistgħu nitbandlu. 1, 2. Wara dawn fejn nista' nixxobbat u nittendel. Hawn 1, 2, 3. Il-laħwa kien se nieħu gost. Ħanħallikom ħammur niżżerżaq ftit fuq iż-żurżieqa. Żurżieqa waħda. In-numru 1. Żewġ bandli. 1, 2. In-numru 2. In-numru 3. 1, 2, 3. Illum sejrin noddu mill-1 sal-10. Tlaqna! Zizi u Tetu qegħdin fl-għalqa tas-siġar tal-larinġ. Zizi tixtieq 5 larinġiet biex tkun tista' tieħu waħda kuljum mit-2 sal-ġimgħa. 5 tijiem, 5 larinġiet. Tetu ġie biex jgħinha taqta' l-larinġ. Imma Tetu, hemm x'inti liebes? Tetu liebes il-kustum favorit tiegħu ta' dinożawru. Imma kif tista' tgħin lil Zizi taqta' l-larinġ b'dak il-kustum bilkemm tista' tiċċaqlaq? Zizi qed tgħid lil Tetu biex jistenniha sakemm tmur iġġib qoffa biex iġġorr il-larinġ li ser jaqtgħu. Imma Tetu ma jħobbx jistenna. Tetu jiftaħ is-sellum u malajr jitla' miegħu biex jaqta' l-larinġ. L-ewwel skaluna, it-tieni skaluna moħħok hemm Tetu. Ejja naraw kemm il-larinġa se jirnexxilu jġib Tetu. L-ewwel larinġa, l-ewwel waħda, 2, it-tieni larinġa. Sa issa Tetu ġabar 2 larinġiet.
3. It-tielet larinġa. Għandna 3 larinġiet b'kollox. 4 larinġiet. Daqt l-estità. 5 ħarem Tetu! Jillaħwa Tetu x'waħda ħadd. Tetu, kollox sew. Tetu jidher muġuħ. Baba, malajr tfittex iċ-ċempel għall-għajnuna? It-tabib John ma jdumx ma jasal u jibda jdowwil il-Tetu. 1, 2, 3, 4, 5. 5 faxex. It-tabib John kollox jagħmillu 5 faxex lil Tetu. Tetu biex jiċċajta jdur fuq Zizi u jgħidilha li minflok 5 larinġiet jista' joffrila 5 faxex. Il-numru 1, il-numru 2, il-numru 3, il-numru 4, il-numru 5. Tifel wieħed qed jiżżerżaq. Żewġ titfal qed jitbandlu. 3 titfal qed jiġru. 4 titfal qed jilagħbu. 5 titfal jiċċelebraw. Tifel wieħed. Żewġ titfal. 3 titfal. 4 titfal. 5 titfal. Il-lawa kif għajjajt. Iż-żerzaqt 5 darbit. 1, 2, 3, 4, 5. Dbandalt 3 darbit. 1, 2, 3. U id-dendiltu xabbat darbtejn. Darba 2. Missa tant għajjajt. Għamma nistiħ tafux. Narakom. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġaw narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġaw narawk, nixtiqulek tkun daħkan. Darboħra nejdu merba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darboħra nilqawk għanna, imma llum ser nejdu ċaw.